B'investiment ta' 1.3 miljon euro ġien awgurat proġett ta' akkomodazzjoni soċjali ġdid fal-Kirkop. Dan l-investiment ġie inawgurat mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes li qal li dan il-proġett se jilqa' fjeħt minn familji li għaddhom il-proċess tal-applikazzjoni u verifiki u skont l-istrateġija ta' allokazzjoni li ġiet imnedija fl-2021. Il-Ministru Galdes qal li dan il-proġett huwa parti minn rivoluzzjoni soċjali f'dan is-settur li bdiet fl-aħħar snin sabiex tkun assigurata kwalità ta' ħajja aħjar. Huwa sostna li s-saqaf adekwat u diċenti huwa dritt li l-Gvern se jkun qed ikompli jaħdem qatih biex mhux biss jintlaħaq iżda jissaħħaħ. Dan huwa proġett mibdi mill-Gvern, proġett li qiegħed ukoll jara aktar appartamenti tal-akkomodazzjoni u l-istokk tal-awtoritajiet s-saħħa biex b'hekk ngħinu l-aktar nies vulnerabbli, nies li għandhom bżonn ukoll għajnuna soċjali tagħna. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm ukoll is-Sindku ta' ħall-Kirkop, Terenza Jones.